Sal-aħħar ta' Diċembru li għadda l-investiment barrani f'Malta kien jilħaq aktar minn 161 miljun euro. Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fl-2016 l-investiment barrani f'Malta żdied b'9.5 biljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. L-NSO qal li kważi 98% tal-investiment barrani f'Malta kien dovut għas-settur tas-servizzi finanzjarji li jinkludi il-qasam tal-assigurazzjoni. Aktar minn 2/3 tal-investiment dirett barrani f'Malta kien ġej mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Mill-banda l-oħra, l-investiment tal-Maltin barra minn Malta fl-2016 kien ta' 62 biljun euro. Matul is-sena li għaddiet dal-investiment naqas bi kważi 5,000 miljun euro. B'reazzjoni għal dan il-Ministeru l-Ekonomija qal li dan jikkonferma li pajjiżna għadu għaddej politika ekonomika soda li qed ħalli ġid li jilħaq lil kulħadd. Dan kien ikkonfermat fl-aħħar jiem permezz tal-upgrade tal-ekonomija Maltija minn Fitch Ratings minn A għal A+. Il-Gvern kommess li jkompli jaħdem fuq fatturi ewlenin li affettwaw dan l-investiment.